Li kieku ma kienx għall-gvern preżenti numru ta' toroq fil-Mosta għadhom fi stat ħażin. Għal dan il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonici meta flimkien mad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela żar iż-żona f'Tamliet. Il-Ministru Bonici semma kif fi frar tal-2012 il-Prim Ministru Joseph Muscat kien wieħed li jsiru triq id-Dawr u triq l-Instrinġell u numru ta' toroq oħra fl-inħawi tal-Blat tal-Olja. Weda li nżammet u għalhekk ir-residenti qed igawdu mill-impenn ta' dan il-gvern favur ir-residenti. Il-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela spjega kif dawn it-toroq ilhom snin sħaħ jistennew li jitranġaw. Toroq li llum qegħdin fihom aħna, meta snin ilu kien hemm kunsill maġġoranza Laburista ma sab ebda kooperazzjoni mill-Gvern ċentrali. Illum minkejja li hemm maġġoranza nazzjonalista, dan il-gvern ma ddejjaqx intervjeni għall-aħjar tiċ-ċittadin biex iwettaq ix-xogħol li kellhom isiru f'dawn it-toroq li kienu l-hom snin jiġru warajna in-nies tal-post. Fost it-toroq li tranġaw fuq inizjattiva tal-gvern preżenti hemm triq l-Istrinġell, triq il-Poeta, triq ir-Rifuġjati tal-Gwerra, triq l-Onnella, triq tal-Blat tal-Olja u triq il-Ħbit mill-ajru. Abela semma wkoll kif mill-Mosta jgħaddi ħafna traffiku, xi ħaġa li toħloq numru ta' problemi għal daqstant il-gvern għandu jgħin biex jinstabu soluzzjonijiet. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali l-Mosta għandu 10 kandidati tal-Partit Laburista. Kandidati li kienu preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet u li spjegaw kif ir-residenti f'dawn it-toroq kienu ilhom żmien jistennew li ssir xi ħaġa biex igawdu minn kwalità ta' ħajja aħjar.